Illum nagħmlu tifkira ta' San Francesco Anton Fassani. Imwieled f'Luċera, il-biċ tal-Italja. Francesco daħal mal-Franġiskani, konventwali fl-1695. Wara l-ordunazzjoni tiegħu 10 snin wara, huwa għallem il-filosofija lil patrijiet iżgħar. Serva bħala gwardjan tal-kunvent tiegħu u aktar tard sar provinċjal. Meta l-mandat tiegħu ntemm, Francesco sar kaptan tan-novizzi u finalment raj fir-raħal tiegħu. Fil-ministri varji tiegħu huwa kien maħbub, devot u penitenzjali. Huwa kien infittex bħala konfessur u predikatur. Xhud li tkellem dwar dusija ta' Francesco xed. Fil-predikazzjoni tiegħu u kien jitkellem b'mod familjari, mimli kif kien mal-imħabba ta' Alla u tal-proxmu, ispirat mill-ispirtu u għamel użu mill-kliem tal-iskrittura mqazza. Iħeġġiġhom biex jagħmlu l-penitenzi. Francesco kien ħabib lejali tal-fqar, qatt ma rrifjuta jgħin lill-benefatturi f'dak li kellhom bżonn. Fil-mewt tiegħu f'Luċera, it-tfal qammu fit-toroq u bdew jikbu jgħidu: Il-Qaddis huwa mejjed, il-Qaddis huwa mejjed. Francesco ġie kolonizzat fl-1986.